Għattini sena konsekuttiva Malta kien wieħed mal-pajjiżi li pa fl-attività annwali ta' Erasmus Days. Attività li ta' kull sena tiġbor miljoni ta' persuni minn madwar l europa u fl-edizzjoni tal-2017 ħadu semm ktar minn 11-il pajjiż f'iktar minn 650 avveniment. Din is-sena l-Kunsill Lokali ta' Zejtun esponew ftit mix-xogħol li seħu waqt l-attivitajiet li ħadu sem grazzi għal program Erasmus Plus. Erasmus Plus huma programm ta', ta proġetti li żgħażha ja persuni iktar adulti jistgħu jibbenefikaw minnhom fosthom anki youth workers u nies li partikolarment jaħdmu fuq differenti fosthom sports, żgħażagħ u anki karrieri t tgħid. U ma spiegawu li tull is sena kellom l-opportunità li jizuru postijiet barra minn xtutna u jilqaw zazax barra ninsa biex iddu u jesperienzaw il-kultura maltija. L-esperienzi u ma ħafnax li tmur mur u ma zazax minn pajizi differenti tal-Europa, t-istat ġimma maħħom u taqsam il-dikit t naħdmu fuq tema fl-imkien f informali, Għazzazah hija esperienza li l-izgur ma jinsew Kajli fenek wahda mill parteċipanti faħra dan il-program għal xien fil maturità ta' kull min juħsem, specialment il-zazah. Aktar kam il-parteċipajt u aktar kam il-parteċipa dajem ħassajt li għetna matura aktar u għet niftaħ l-orizzonti tijaj aktar u nil-taqma diversi aktar nis, il-ċirku tal-ħbib dajem kompli jikber u għaparti minnek li jena moħi aktar miftuħax nil-taqma diversi aktar problemi u situazzjoni. ...li illi qabli jiena mill-grupp illi jgħidha fiħaw Malta kapaċi li qatt ma niltaqa'.